Paċi mija kien Sister Teresa nilqek għal programm ieħor sejjer inħejji l-kompost. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fil-sem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum nixtieq nerġgħu niltaqgħu u nagħmlu flimkien il-lezzjo divina tagħna ma' Ġesu u Omna Marija mill-istess episodju ta' Kana. Hemm verament x'wieħed jitgħallem minn din il-ġrajja soċjali. Qatt nipprova nfittex fl-irkejjen ta' dan l-episodju sitwazzjonijiet li nsibuhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Fil-programmi li għaddew irriflettejna fuq żewġ sitwazzjonijiet ta' meta spiċċalhom l-inbit u tidħol il-Madonna b'mod anki awtorevoli u tgħid lil bina Ġesu, isma' spiċċalhom l-inbit se tagħmel. U s-sitwazzjoni l-oħra ta' meta l-Madonna ta' ħanina li tinduna bil-konfużjoni li se tinqala. Allura qabdet il-qaddejja li kienu qed jieħdu ħsieb illi f'dan il-ferħ tat-tieġ ma jkun jonqos xejn. Imma kif rat il-problema terġa' tidħol b'ċerta awtorità u tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Jekk nerġgħu nagħtu titwila f'dan l-Evanġelu ta' San Ġwan kapitlu 2 versi 1 sa 12, insibu ħafna personaġġi imsemmijin fit-tieġ ta' Kana u anki simboli li hemm maċċenna lihom bħal huma l-ġara, l-inbit, eċċetera. Hemm ħafna sitwazzjonijiet differenti f'din il-laqgħa soċjali. Is-sitwazzjoni pereżempju ta' Ġesu u d-dixxipli li kienu mistednin flimkien ma' Ommu Marija. Kien hemm sitwazzjoni ta' nies li ġew mistednin għal dik il-festa. Waqt li kell naqas l-inbit, sitwazzjonijiet differenti. San Ġwan huwa rik ħafna fid-deskrizzjonijiet tiegħu u binġija sabiħa ħafna l-ġrajja tat-tieġ ta' Kana. Illum eżis semmija nixtieq nippreżentalkom il-personaġġi tat-tieġ ta' Kana u naraw x'talim ser nieħdu minn għandhom. Huma kollha qegħdin iġorru warahom sitwazzjoni u anki realtà. Min kienu dawn il-personaġġi? Jien naħseb il-personaġġ protagonista tat-tieġ ta' Kana ma kienx Ġesu, imma kienet Marija. Marija hija dik il-persuna li qed tipprova tnaqqax fina xi jfisser ikollok il-ferħ tal-Vanġelu u minn fejn jiġi dan il-ferħ. Issa jekk jintliftu dan il-ferħ tal-Vanġelu, minn fejn nista' niksbu? U ekku, l-ewwel personaġġ li jista' jgħinni propju biex nerġa' nista' nikseb dan il-ferħ hija propju Marija. Ma nsibuhiex bl-isem Marija f'din is-silta tat-tieġ ta' Kana, imma nsibuha bħala Om Ġesu. Om Ġesu illi kienet mistiedna tieġ flimkien ma' bina u d-dixxipli tiegħu. Ejjew insemmu ċ-ċirkostanzi, is-sitwazzjonijiet fejn tidher Om Ġesu f'dan ir-rakkont ta' Kana. Din ommu tidher meta tagħti l-aħbar l-inbit spiċċa. Meta Ġesu lill-ommu jgħidilha mara. U dik il-kelma mara fiha hemm tifsira teoloġika profonda. Issa nagħtikom aċċent xkejken fuq din il-persuna enigmatika, persuna moħbija, mistura, mara. Nerġgħu niltaqgħu magħhom Ġesu li tagħti l-ordni lill-qaddejja. Imbagħad jgħidilna l-Vanġelu fl-aħħar biċċa tal-vers 11 din ommu marret lura flimkien ma' Ġesu u d-dixxipli. Jien naħseb fl-ebda silta tal-Vanġel u l-Madonna b'mod dirett bħala Om Ġesu ma tissemma daqshekk spiss daqskemm frekwenti isemmija l-Apostlu maħbub ta' Ġesu. Eżis semmija, ħanejdilkom xi ħaġa fuq din il-kelma mara. Hemm mument ieħor fil-Vanġelu fejn Ġesu lill-ommu jsejħilha mara. Eżattament fuq il-Golgota, meta Ġesu għajnejh jiltaqgħu ma' għajnejn ommu u jgħidilha mara, ekku ibnek. Din il-kelma mara fit-tieġ ta' Kana b'mod teoloġiku trid turina illi hemm armonija, għaqda perfetta bejn it-tieġ ta' Kana u l-Golgota, bejn il-festa tat-tieġ ta' Kana u l-festa li se toħroġ mis-salib ta' Ġesu Kristu. Bejn sitwazzjoni soċjali li huwa t-tieġ u bejn il-qawmien li jiġi permezz tas-salib. Bejn il-ferħ tat-tieġ u l-ferħ tal-qawmien tar-reżurrezzjoni. Fejn dik il-ħolqa illi tgħaqqad dawn iż-żewġ episodji flimkien? Propju il-kelma mara, Kana u s-salib. It-tieni personaġġ min kien?
Ġesu Kristu, għalkemm f'din is-silta jissemma b'mod rifless hija l-Madonna li tirpellaħ, fil-fatt hu jwieġeb. L-apostli jidħlu fit-tieġ u Ġesu jsegwihom. Fit-tmiem biss ta' din il-ġraja ta' Kana Ġesu jidher b'mod importanti. Ekku sa naqrajulkom dan il-mument. Vers 11 li jgħid: Wara li spiċċa l-miraklu l-Evanġelista Ġwanni jgħidilna hekk. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilea kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Mela issa se tibda sensiela ta' mirakli. Ħajibdew sensiela ta' eġubijiet fejn Ġesu Kristu se juri il-qawwa tiegħu ta' Alla. Anzi, iktar mill-qawwa tiegħu ara kif jispiċċa vers 11. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Dan kien il-bidu ta' sensiela ta' mirakli li permezz tiegħu Ġesu se juri ruħu ta' bilħaq minnu. Ħajuri l-glorja tiegħu. U din il-glorja tiegħu diġà Ġwanni aċċenna fil-prologu meta jgħidilna dan il-kliem dwar Ġesu. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mal-missier bħala ibnu il-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Sa mill-bidu jaċċenna għal din il-glorja. Għax qed nagħmel enfasi fuq il-glorja? Għaliex dawn huma 3 aġġettivi li jidħlu flimkien. L-ewwel, iċ-ċelebrazzjoni tat-tieġ li huwa il-ferħ nisrani. It-tieni, iċ-ċelebrazzjoni tal-Golgota illi jrid ikun l-eżaltazzjoni tas-salib. It-tielet, il-glorja tal-qawmien. Dawn huma 3 momenti, 3 sitwazzjonijiet illi jridu jidħlu fil-ħajja tagħna nisranija jekk verament irridu niskopru il-veru ferħ, il-vera ċelebrazzjoni, l-entużjażmu fil-ħajja tagħna. It-tielet personaġġ jiġbor fih kategorija ta' persuni, id-dixxipli. Jgħidilna l-Vanġelu li dawn meta raw dan il-għaġeb, dan il-miraklu, emnu fih. Dan huwa mument importanti fil-mixja ta' konverżjoni għad-dixxipli. Huwa mument ħafna importanti. Emnu fih. X'jiġifieri emnu fih? Fetħu għajnejhom, ħarsu u raw il-glorja tiegħu, raw il-qawwa tiegħu, il-kobor tiegħu. U terġa' dan kien wieħed mill-ewwel sinjali. San Ġwan is-semmija qatt ma jsejjaħ mirakli, il-mirakli ta' Ġesu, imma jsejħilhom sinjali. Għaliex x'inhuwa sinjal? Is-sinjal huwa xi ħaġa sensibbli, xi ħaġa li tara, imma trid tfisser affarijiet oħrajn. Jekk jiena mill-bogħod qed nara il-ħruq ngħid hemmhekk żgur li hemm in-nar qed jaqbad. Id-duħħan tiela huwa sinjal li f'dak il-post hemm il-ħruq. Li l-ilma sar inbit huwa sinjal, ma sinjal ta' xiex, ta' xi ħaġa oħra illi jiena ma nistax narafha. U xi ħadd trid titini l-għajnuna biex narafha. Għalhekk Ġwanni l-mirakli kollha jsejħilhom sinjali, għax kull sinjal eżis-semija irrid ifisser xi ħaġa. Kull sinjal irrid jagħti messaġġ. U l-messaġġ ta' Kana irrid itina messaġġ ta' xiex? Tas-salib, propju minn fejn joħroġ il-ferħ. Ir-raba' personaġġ huma l-qaddejja. Anki dawn għandhom ir-ruoli importanti ħafna fit-tieġ ta' Kana. Għaliex importanti? Il-qaddejja ma kinux jafu min hi Marija u lanqas kien jinteresshom minnu Ġesu. Il-qaddejja kienu hemmhekk biex jaqdu biex iservu. Imma interessanti ħafna illi fost il-ħafna mistedinin kien hemm Om Ġesu li ġibdet l-attenzjoni. Isma' spiċċa l-inbit. Mara barranija, mara mistiedna tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. Ma għadux joħolqu problemi l-qaddejja, għax il-veru qaddej ma joħloq qatt problemi. Għalhekk Marija Santissima dejjem kienet tanni u tgħid hawnhi l-qaddejja tal-mulej, kienet ta' bilħaq qaddejja Marija Santissima. Il-qaddej hu dak li jbaxxi kontinwament rasu għal kull sitwazzjoni ġejja minn fejn ġejja is-sitwazzjoni. Lil Marija żgur li l-qaddejja ma kinux jafuha, lil Ġesu żgur ma kinux jafuh lanqas. U jekk kienu jafuhom bħala mistednin ta' tieġ.
li tiġi tagħti ordnijiet għamlu dak li se jgħidilkom kbira, lanqas li kienet sit id-dar, li Ġesu jgħidilhom imlew siġġarar, lanqas li kien jiġi mill-arajjes, imma dawn għax kienu għaddejja u kienu għaddejja ta' bilħaq u bdew mingħajr daqta trombi, mingħajr ma talbu l-permess ta' sit id-dar jew tal-arus, marru u imlewhom, għax il-qaddej jekk ta' bilħaq huwa qaddej joqgħod għal kollox u għal kulħadd, għax jaf li Alla jista' jinqeda b'kulħadd. Alla jista' jinqeda anki persuna li ġiet mistiedna, Marija jew raġel li ma jafu ħadd, Ġesu. Fil-fatt dan kien l-ewwel sinjal. Ma kien għamel ebda sinjali oħrajn biex juri il-kobor u l-glorja tiegħu, Ġesu Kristu. Dawn il-qaddejja għax baxxew rashom, għax obdew minn dak li qalet Marija u wemnu dak li se jagħmel Ġesu, saru l-ewwel xhieda ta' dan il-miraklu kbir. U maraw bajnejhom dak li qed isir. Ħadd ħliefhom ma setgħu jiġdu li f'dawk il-ġarar tefgħu l-ilma u li minn dawk il-ġarar xorbu l-inbit ħadd għax huma mlewhom bl-ilma. Setgħu mlewhom bl-inbit ħadd ma kien ikun jaf. Il-miraklu huma biss rawh. Ġesu qalilhom imlewhom bl-ilma u imlewhom bl-ilma ma qasmux ilma, qasmu inbit. L-għaġeb huma biss rawh. Min hu verament għaddej fidilu waqli dan jara l-ġubijiet ta' Alla. Huma dawn il-manifestazzjonijiet, dawn ir-rivelazzjonijiet ta' Alla li jfarġuk, li jtuk l-entużjażmu fil-ħajja, li tiftaħ għajnejk u tibda tara l-ġubijiet tal-mulej fil-ħajja tiegħek jekk inti tkun ta' bilħaq għaddej. Għaddej veru, ma joqgħodx joħloq ħafna problemi. Għaddej ma joqgħodx jagħmel ħafna domandi imma kif, għaliex lili, imma għax mhux il-dik. Ma jsaqsi xejn. Min fih għandu l-inbit ġenwin, min fih għandu din il-libertà interjuri daw l-affarijiet jagħmilhom. Ġew minn għand min ġew u ġew minn fejn ġew. Meta ma jkunx hemm inbit, eżis semmija namlu ħafna raġunamenti u noħolqu ħafna problemi ta' xejn. Eżis semmija, Marija Santisma omna dejjem kienet tajt, hawn il-qaddejja tal-mulej, kienet ta' bilħaq qaddejja Marija qatt ma ħolqut problemi u għalhekk setet minn qalba tanni ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Waqt li sejrin nisimgħu din is-silta mużikali, ejjew nitolbu għatenna biex bħala mbaxxu kontinwament rasna għal kull sitwazzjoni ġejja minn fejn ġejja. Nisimgħu is-silta. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, u l-ispirtu tiegħi jifraħ għall-fedej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, u l-ispirtu tiegħi jifraħ għall-fedej tiegħi. Għaxu xed għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa il-qudiem
Eżis semmija, jitkellmu daqsxejn fuq il-5 personaġġ li hu sit il-mejda bla kont bla ħsieb li jisu qed jgħix fil-qamar, prepara t-tieġ u ma kellux biżżejjed imbit u ma jindunax li spiċċalu. Tgħidu li għaliex qed tgħidlu bla ħsieb. Jien ma nafx innu tajtux, meta qalulu spiċċa l-imbit ta' immissa għandna ieħor aħjar. Biex ma jurix li hu traskurat għaljenat għallhom mela l-imbit it-tajjeb iħallu għall-aħħar u ma kellmu ħadd għax kienu jafu li jittortu tiegħu. Sit il-mejda suppost ħassib għal kollox bil-għaqal. Nitalmu eżis semmija inkunu responsabbli u nwettqu bil-għaqal il-missjoni li ġiet fdata fidejna. Is-sitt personaġġ l-arus huwa l-personaġġ ferħan ħafna illi qiegħed fl-isfond ta' din il-ġrajja meraviljuża huwa dak li qed jibbenefika bla ma hu qed jagħmel xejn, qiegħed hemm jiċċelebraw jifirħu bih, isolvuru l-problemi. Minu l-arus? Huwa int. Kemm Alla qed jagħtik benefiċċji, kemm qiegħed isolvilek problemi u m'intix tinduna u int forsi ma tagħmilx ħlift gerger waqt li hu qed jagħtik benefiċċji kbar, qed jagħmillek tieġ mhux talli qed jagħmillek tieġ u tieħu gost talli jkun hemm il-problemi u ma ssolvihomx int. Kemm jgħidilna l-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 13 għalfejn toqgħodu taħsbu għall-għada u dan missierkom li jaf jaħseb fl-asafar tal-ajru fil-ġilji. Int le għandi moħħi mixrub sor, għax hawn ħadd ma jagħti kasta xejn u jien irid nieħu sib ta' kollox. Għalfejn? Għamel bħalla rus inti fahem. Xejn jispiċċa l-imbit tgħid ma jiġix Ġesu Kristu jew il-Madonna li jipprovdulek l-imbit il-ġdid, tgħid ma jkunx hemm xi ħadd, bil-forsi int trid iġġibu. Isma' minni, ħalli fidejh u tara dan l-ilma fil-ġarra tiegħek isir imbit ġenwin u jkollok l-entużjażmu. Eżis semmija, it-tieġ tagħna huwa kull ġurnata li tisbaħ. It-tieġ tagħna, l-entużjażmu tagħna, il-ferħ tat-tieġ ta' kana għandu jkun kull ġurnata li tiġi fuqna. Anke jekk tkun ġurnata mdallma xi ftit jew tħossok ma tiflaħx, anke jekk tkun sħana taqli l-ftajjar, l-innu ta' dunkar meraviljuż, reġa' sebaħ ja mulejja. Kemm inaqqax sitwazzjonijiet tarat il-ħajr lill-Alla għal kollox, għax sebaħ jum ġdid u Alla sejtini rigali ġodda. U jinxirrit nagħmel qod stennieh, qod bikwietek, tabbix ħafna lil moħħok. Tkun l-arus ifisser, tkun il-bniedem ċelebrat, il-bniedem li kull ma se jippreżentalek Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek tifraħ bih, tħossok entużjazda, ma tkunx mitluqa, ma tkunx bl-ħajja, imma tħossok ċelebrat. L-aħħar personaġġi f'dan it-tieġ huma n-nies mistiedna, irġiel u nisa li ġew għal dan it-tieġ bir-realtajiet tagħhom, bil-problemi tagħhom, bis-sitwazzjonijiet ta' kuljum u dawn ikomplu jżewqu ċ-ċelebrazzjoni ta' dan it-tieġ. Meta Ġesu jgħidilna l-parabola tas-sigrana u l-qam jgħid ħallhom jikbru flimkien, aħna le, imqar fuq il-post tax-xogħol nixtiequ u nissiġġorixxu biex lil dik jew l-oħra jibgħat għalhem. Fit-tieġ ta' Kana kien hemm irġiel u nisa mobbijin bis-sitwazzjonijiet tagħhom, bil-ħmerijiet tagħhom, imma kollha kienu hemm. Il għaliex aħna mhux veru insolvu l-problemi jekk aħna nnaqqu dak kollu li ma jaqblilniex u nżommu dak li jaqblilna. Eżis semmija, aħna nitqazzu flimkien, il-bojot mas-suwed, it-twal mal-qosra, l-ħoxnin mal-irqaq. Aħna flimkien iridu nitqazzu flimkien. Jinċerta li meta kien hemm dawn in-nies fit-tieġ kien hemm minnu attent li ma jitlifx din l-armonija ta' ġewwa, din is-sigurtà interjuri, din il-libertà li toħroġ mill-ferħ evanġeliku, però kien hemm minnu ħafna distratt, allura ma setax igawdi din il-festa ta' ferħ. Nitolbu ħafna lill-Alla biex itina din il-grazzja u jgħidilna fil-qalb tagħna x'jonqosna biex inkunu ferħanin fil-ħajja tagħna, biex itina d-dawl ħalli narfu fejn qegħdin nitilfu dan il-ferħ, dan l-entużjażmu fil-ħajja tagħna u għaliex fil-familja, fil-komunità m'hemmx dan il-ferħ, dan l-entużjażmu. Eżis semmija. Aħna ma niksbux il-ferħ għax nagħmlu xi ħaġa.
Għax per eżempju noqgħod quddiem Ġesu sagramentat, għax ngħid ir-rużarju nagħmel penitenza, sawm u astinenza. Minix se nikseb il-ferħ għax nagħmel dawn l-emejjel qaddisa. Il-ferħ jiġi biss mill-glorja t'Alla. Alla jrid idewwaqni l-ferħ billi jurini is-sinjali tiegħu u biex jagħtik mill-glorja tiegħu int trid tinduna bis-sinjali. Smajtux qalilna l-Vanġelu vers 11, l-apostli raw is-sinjal u ntebħu bil-glorja tiegħu u hemm tnislet il-paċi, il-ferħ u t-tranquillità fil-qalb tagħhom. L-oriġni tal-ferħ is-semja huwa Alla biss, u jrid jikkomunika l-imħabba tiegħu magħkom u lejkom u jrid jurikom il-ferħ fix jikkonsisti. U jrid idewwaqna mill-entużjażmu illi ħafna drabi tlifna minkejja li qegħdin niċċelebraw it-tieġ. Qed jikkomunika miegħi din l-imħabba Ġesu Kristu jew qed nimblukkaha għal din l-imħabba. Dak li ġara f'Kana kien dan illi l-glorja ta' Alla ġiet ikkomunikata. Għalinna l-Vanġelu li bih b'dak il-miraklu indunaw illi Ġesu Kristu kellu qawwa kbira. U dak li ħeġġiġhom u entużjażmhom u reġa' ferraħhom ħalli jerġgħu jingranaw it-festa tat-tieġ li kienu qegħdin fiha. Eżis semmija, nixtieqkom tagħmlu attenzjoni u tagħtu importanza da li se ngħid issa. Għax huwa eżattament dak illi xtaqt inwasslilkom permezz ta' dan il-programm tal-lum. Mhux permezz tal-kuntatti la ma' Alla u lanqas mal-bnedmin illi aħna nakwistaw il-ferħ. Ħaniftijem tajjeb. Jienet mhux permezz tal-kuntatti ma' Alla u mal-bnedmin illi aħna nakwistaw il-ferħ. Għaliex qed ngħid dan? Għax ħafna drabi, għax ngħid ir-rużarju, nattendi għall-quddiesa, nagħmel ħafna opri ta' karità, insum, nagħmel l-adorazzjoni ewkaristika, jiena nippretendi li Alla għandu jtini l-ferħ. U forsi tistaqsini ma' sister għaliex m'għandix inħoss ferħ. Kultant ma nħoss xejn ħlif nixfa aridità. L-aridità, id-deżert fik qed tħossu għax tippretendi li wara li qed tagħmel dawn l-affarijiet mistiċi u divini qaddisa, tippretendi li Alla għandu jtik il-ferħ. Leżi semmija, il-ferħ ma jiġix minn dawn il-kuntatti, jistgħu jkunu mezz, mhux biex jituni l-ferħ, imma jkunu mezz biex isimgħuha sew. Ilaqqawni mas-salib. U dan huwa l-qofol ta' dan il-programm. Dawn l-emejja l-qaddisa li semmejtu hemm ħafna oħrajn bħalhom, iridu jkunu l-mezz, mhux biex nikseb il-ferħ, imma biex ilaqqawni mas-salib tiegħi. U permezz tas-salib biss nista' niċċelebra il-qawmien. Permezz tas-salib biss nista' nsib is-salvazzjoni tiegħi. U meta nsib is-salvazzjoni tiegħi żgur li nkun qed nifraħ fit-tieġ, nerġa' nikseb il-ħajja, nerġa' nikseb l-entużjażmu u dan kollu iġalni nġarrab il-ferħ. Mhux ta' bxejn tal-qaddisin kienu ħafna devoti u marbutin mal-kurċifies, għaliex il-kurċifies huwa l-għajn tal-ħajja. Il-kurċifies huwa l-għajn tas-salvazzjoni. U mhux il-kurċifies żgħir li jiena nġol fil-kuruna imma s-salib tiegħi. Kemm qiegħda hija tingerger mis-salib tiegħi, kemm qed naċċettah is-salib tiegħi, kemm qed inħadnu miegħi is-salib tiegħi. Is-sigriet tal-ferħ semmija u nixtieq illi llum kull wieħed u waħda minnkom u jiena magħkom nirriflettu ftit personalment u pertu miegħu u nsaqsi x'inhu s-salib tiegħi. Qiegħda nerfgħu bl-imħabba. Qed nitlob lil Ġesu Kristu jenni biex nerfgħu dan is-salib tiegħi. Jew qed niżattat nerfgħu waħdi allura ngerger naqta' qalbi, naqta' jiesi, rrid intajjar kollox mas-seba' sema għax ma niflaħx iktar nissapporti. Da żgur għax qed iġġorru waħdek. Allura s-salib qatt ma jista' jtik l-entużjażmu, is-saħħa, l-armonija fik u propju dak li qed jiġri fil-ħajja tiegħek u ta' madwarek u anke fil-ħajja tiegħek spiritwali. Għax qed iġġorru waħdek tagħmilx iktar.
Mingħajr salib m'hemmx salvazzjoni. Il-kelma salvazzjoni ma tfissirx biss li jiena ninfeda fl-aħħar jum. Is-salvazzjoni tfisser li mingħajr is-salib l-ebda ġurnata li tiġi fuqi ma nista' niċċelebra t-tiġ ta' Kana għax dejjem bl-inbit nieqes, dejjem tgħidli kemm tgħidli l-Madonna mur għandu, itolbu l-għajnuna. Forsi inti tirrispondi daqs kemm illi mmuru qatt ma nħoss il-ferħ u l-paċi f'qalbi. Għax kif għedtilkom, il-ferħ ma jiġix għax tagħmel affarijiet qaddisa, imma għax tkun marbut mal-glorja tal-Alla. Tħalli l-Alla jidakrek, iċabsek bil-glorja tiegħu u tiddakkar bil-glorja tal-Alla meta inti tibda tinduna is-sinjali illi qed jagħmel f'ħajtek. Titolbu jispjegalek, idawlek li inti qiegħda ma' dak ir-raġel ma' dik il-mara, li inti qiegħda b'dik il-marda illi inti għandek dawn il-persuni kontrik għal-ġid tiegħek, imma kif għal-ġid tiegħi? Qed jitilfu l-paċenzja għal-ġid tiegħek. Inti m'intix tinduna b'dawn is-sinjali. U jekk ma tindunax b'dawn is-sinjali m'intix se tinduna bil-glorja ta' Alla. U jekk ma tindunax bil-glorja ta' Alla, inti se tisħed is-salib tiegħek. U meta qed tisħed is-salib tiegħek, tkun qed tisħed ukoll il-qawmien tiegħek. Il-qawmien issemmija iġibilna ferħ u entużjażmu. Jalla jkollna dawn l-intuizzjonijiet qaddisa li permezz tal-kelma tal-Alla narfu s-sinjali li bihom Alla jrid ikellimna u jrid jurina l-imħabba tiegħu. Jalla jkollna u jekk ma tkomx din ix-xorti li tarawhom dawn is-sinjali, itolbuh jagħtikom id-dawl tal-fidi għax l-apostli meta raw dan l-ewwel sinjal ta' Kana emnu. U meta emnu infetħulu għajnejhom u raw kemm huma xxurtjati li huma fost il-maħbubin ta' dan li mgħallem daqshekk qawwi. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum 8 ijiem, insellimlek il-paċi miegħek.